Dan il-programm se jiġi mwassalilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing. Buonasera ħabib, nispera li tinsabu tajbin ilna ftitmu niltaqgħu għal dawn il-videos tal-analiżi ta' waqt li laqgħa l-Formula 1 imma llum qegħdin hawnhekk video rrekordjat l-għadda tat-tellieqa biex naraw ftit x'inqala u x'ma ġarax u kummenti oħra relatati mal-Grand Prix tal-Messiku illi kellna l-ħadd li għadda. Ma' s-soltu nibdew billi naraw ir-riżultati illi kellna. Matul din it-tellieqa, Carlos Sainz fuq Ferrari jirbaħ fuq Lando Norris fuq McLaren, Charles Leclerc it-tielet għat-tim ta' Maranello, u mbagħad isegwu għandna lill-tnejn tal-Mercedes, Lewis Hamilton fuq George Russell, Max Verstappen Red Bull, is-seba' Kevin Magnussen Haas, it-tminja Oscar Piastri fuq it-tieni McLaren, il-ħadd l-oħra ta' Nico Hülkenberg fid-disa' post u Pierre Gasly l-10 għall-Alpin. L-aktar darba veloċi ta' tellieqa jagħmilha Charles Leclerc ħin ta' minuta 18.36 Leclerc li jagħmel dik id-dawra fl-aħħar lap. U jiena meta fis-sajf kont ngħidilkom telli qabejn tlieta ma kontx qiegħed ngħidha bazzar jew bi rabata qed nirreferi dejjem il-kampjonat tal-kostrutturi. Imma għax inġenwinament kont qed nemmen it-tellida tal-Ferrari. Fast forward tiċċew u għal ma l-klassifika tal-kostrutturi l-aħwa. 29 punt bejn il-McLaren u l-Ferrari. Bil-riskju u dawk illi jsegwu l-futbol se jifmuni mill-ewwel illi il-McLaren ikollna xi 5 maġġor ieħor minn isegwu l-futbol taljan skur li fehem ix-xejn tajbija. Jidher li l-Ferrari għamlu anki fil-waqfa li kellna aġġornamenti tajbin illi aħna ma kontix kapaċi nirrispondolhom fit-track għal diversi raġunijiet. Mhinniex ħaqgħod insib skużi biex inkunu għedna kollox. Sainz il-ħadd ma sera assolutament xejn. Kien rebaħ ħaqqu, rebaħ mod meritat, kien ħal-pole position, kien ma ta' qudiem mill-ewwel, il-Ferrari kellhom passu gara tajjeb. Jiena qed tinkwitani huwa li daw ġejjin minn wara u dak it-tip ta' kostrutturi li tagħtini nuħlom bih se nispiċċa b'xi berim wieħed niġġagħmlu li ġej. Biss onore għat-tifosi, onore għall-Ferrari, illi il-mexxilhom jġibu dak l-upgrade fostin u ovvjament jidhrni xogħolhom għamlu u għamlu bi kbir. Min-naħar oħra il-McLaren ma jfimnix, ħa nitkellem fuq il-Messiku. Id-diżab puntat ħafna. L-ewwel nett Piastri il-kupru għall-postijiet imma s-sibt għażaqa. U sfortunatament kellu jibda mill-wara.
اللي بالسا għanna bżon dell-Oscar jibda minn fuq qudiem. Għalkemm ħafna qed nitkellmu mhux sa kollha sa McLaren il-wilja ta' Piastri minn Baku hemm qabdet inniżla. U dik hija xi ħaġa allarmanti meta tqis lil Ferrari qed tagħlaw il-punti biżewġ sewwieqa. Heq Norris, Norris. Sab l-Verstappen u se ngħid sab l-Verstappen fuq qed jitsab xi ħaġa oħra. L-ewwel qed rispett li jissegwa t-tana ta' Red Bull illi jsegwu dan il-programmi, u t-tieni qed għax marritx naqla ċamati mill-awtorità tax-xandir għax l-espressjoni eżatta għal Verstappen qedem. Imma da għażel li għat-tieni tellaq konsekuttiva jilgħabha ta' Schumacher ikun sewwi skorret. Open parenthesis, close parenthesis. Issa mhux naf li ħadd nibdew tgħidu x'inti imqabbatni jew dan l-ħidem, imma meta kun laqgħat xi qed ilejt ngħid ifuq mingħand Schumacher jew tara jagħmel xi ħeres ngħid isebin, ma tinix tort li ngħid nuża dik l-espressjoni. U prattikament rrid jara kif se jagħmel biex imod skorret Verstappen iżomm il-Norris warajja. Anzi did-darba l-FIA għamlet l-affari issew u penalizzatu b'20 sekonda. Minkejja dana l-għandhom intellaqa tajba, spiċċattini, u min jaf x'kien jiġri kieku il-manuvra tal-għandorna xiet u Verstappen ma kienx skorren. Ma kontra ngħid li konna ħamir puntellija, ma forsi konna nġu miċċin ta' Sainz. Biss, u xinu, tajab li għalpini għalmina duqet qed jittama fil-kampjonat ta' sewwieqa Lando naqal il-punti, imma din mhijiex sitwazzjoni pjaċevoli jaf għal-kamp tal-McLaren, ma jistax ikun li tiġi tellieqa u kull ma nġibu biss ikunu il- Fokezza ħanuża l-espressjoni bit-Taljan ta' 22 punt. Meta tqis il-ħadd ieħor qed itella l-punti wissewqa fil-podju. Daw ma rridux ninsew li l-Ferrari temp ta' żewġ tiġrijiet li ngħadulna li ngħadulna 36 punt illi ta' tkun swing deċiżiva meta nidru għal Abu Dhabi. Jiġifieri, having said that, Piastri il-limita d-danni u għal daqstant Welda Oscar illi għalmen u ġbart ftit ġieħek u irnexxielek tagħmel rimonta illi waslitek ukoll sa tmien post għall-inqas u ma kienx ħafna l-bot la minn Hulkenberg qed nerġgħu naraw mill-grafika u laqqas minn Verstappen. Verstappen illi ormai issa nistgħu ngħidu qed suq waħdu għal Red Bull Perez b'kawża mitlufa bid-darba laqqas mis-sitt plejsja ma noħodix bi kbira illi r-Red Bull itajrulu rasu issa li għadda l-Gran Prix tal-Messiku biss kien ukoll involv f'xi inċidenti malosi waqt it-tellieqa biss issa ma jfasta pena metta li l-kampjon tal-kostrutturi huwa mitlu. U issa kemm ħajkollu kondotta korretta jiddependi meta ħajala l-kampjonat jiena mijo viżo distaq huwa ta' 47 punt kif ukoll qegħdin naraw bil-grafika tal-kampjonat tas-sewwieqa potenzjalment jista' jerġa' jagħlaq fil-qatar dis-sena Max. Imma ovvjament wieħed jittama' li jekk niġu għall-mument tas-siegħu nhom Verstappen ikun korrett u bdejna l-buffonati u juri dal-iskorrettezzi kollha. Li ħasra meta tqis l-istaġun pożittiv illi qegħdin naraw illum fil-Formula 1. Sew ankorret rajnih mit-tim tal-Mercedes illi qabel xejn ħallew issewwa jsuqu. Tieni net rajna l-battalja li għalhom korretta bejn Sir Lewis Hamilton u George Russell illi skużaw
Servus Hamilton, fermet staħħa u kol spiċċa fil-raba post. Bravi. Issew, għata Mercedes illi u kol irmexxilhom jikun spettaklu mill-tetafkom għall-ogħolja orma jil-Mercedes jistgħu nqisuha bħala r-raba karozza tal-kampjonat. Rasil u kol kellu inċident ikra sibt, fortunatament varġ rajt minnu u ekku kol il-Mercedes kellhom telliqa tajba ħafna għal-fini ta' fair play naħseb li l-fair play award din id-darba tkun se jieħdu tim ta' Toto Wolff. Il-ħass komplew juru titjib sostanzjali, rregħu ġabu il-punti, id-darba ġabu tim punti importanti illi komplew jaqtawhom minn mal V-Carb u vera li bħalissa id-distak bejn l-Aston Martin u l-ħas huwa ta' 40 punt. Imma ħana għamel provokazzjoni ta' jibqa' jitella u l-punti tittib kif tibqa' titella. Meta tqis li qiegħed tfal tippiġrijiet, ħana raw jispiċċaw ħabtu d-dub tal-Aston Martin sal-aħħar tal-istaġun. Komazzu l-inġinier kompla juri illi għamel xogħol tajjeb dis-sena u neskludi illi il-ħass ikunu fil-nominations tal-aqwa team most improved team fejn titfol l-awards li ħana fil-ħaj tas-sena bħala paġna ma fuq dak is-sena raw. L-aħħar punt ħaduh l-Alpin Pramza Pierre Gasly, Gasly illi wkoll kien ilu ma jipplejsja u żgur illi dan huwa punt illi ser jilqa' bedejf mistuħa. Imorru l-waqfa ta' riklami wara dan il-break pubbliċitarju nkomplu nanalizzaw il-sitwazzjoni fi żewġ klassifiċi tal-kostrutturi kif ukoll tal-sewwieqa. U magħna il-ġdal waqt inkunu magħkom. Wasal elu żmien omok bissirek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività maħbib u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin prezzijiet qalbu ta' kulħadd, fost wieħed għandek issib il-Katalan tax-xajra fejn issib għażla pasta ta' pizza, pasta, krisp u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal-bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żum is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Katalan, il-ristorant għalik. Merba l-ura t-tieni parti tal-analiżi għal-Grand Prix tal-Messiku, fejn fl-ewwel parti tkellimna ftit fuq dak li ġara fit-tellieqa. Nota oħra ta' kronika kien hemm inċident bejn Alex Albon u Yuki Tsunoda fil-bidu illi għal Tsunoda jkollu naqra inċident veloċi illi bissa ħadd jew ħarġ fis-safety car, Tsunoda ħareġ qawwi sħiħ, Tsunoda illi l-Honda issa qed tibbutta biex ikun jista' jkollu l-opportunità li għalmenu jilgħab għat-tinsiġġu tar-Red Bull jiena fil-ferma tiegħi ma nimmaġinax il-Tsunoda b'dak it-tim jiena. Għandu karattru wis nervus biex nara fuq dik il-karozza ta' top team għalkemm il-passu l-veloċità hemm qiegħda għal Yuki. Fernando Alonso għalaq l-erba' mit-tellaqa tiegħu imma sfortunatament irid jagħmel problemi fil-breaks. Alonso huwa sewwi li ormai il-kelma leġġendarju nistgħu ngħidu lit-tor. Għalija, kotta li għabbi kbir, jina u kolla l-anso għamil erba staġuni ma' McLaren ma' parti ta' t-istġun ta' 2007 fejn u koll jgħasra li ma' kellniex il-karozza biex u l-magna biex intuħ il-rizultati illi sewwi bħala l-anso jixraqlu. Personalment jiena għandi żewġ memorji illi xtaq nitkellem fuqhom rigward Fernando Alonso.
Dawk, wara Bulgarija 2016, meta fil-Pen event tal-ħamis kien ġi għamela xar minuti maħna, jgħu selfie, jgħu selfies u id-dur u jaqar, ma ninsa għatli daka l-Ungerija, id-daħlu f-pintit, biex jgħu jifirmaw id-drejba jisum bat-tuħra f-għagġa jgħu ma ninsa għatli bħajt id-dur bitta ma li kif jgħu għarġu għalonsa u batin, dak zmin kif jgħu jgħu għatana klari l-tukietem, bitta ma nindib bitċa refran, ma għna xirix li kien għarbis. Irna xiri sentej wara fi Spanja fi 2018 meta kellna event ta' F1 Experiences fil-Paddock Club u kien rrimet xillu hu ritrat ma' dan il-personal. Dan il-mgħattifkiriet ġaw issa sa' kem konna għedin nitkellmu, da' sa' mux li kelli xaħafna ċans illi nirkupra xi ritratti ta' dawn l-avvenimenti ma' serħu raskom illi jien kont hemm u tkun esperjenza sabiħa li jkollok opportunità li tiltaqa' ma' bniedem bħal Fernando Alonso li huwa sewwi minn reba sew kampjonati, forsi kien ħakku jħu kampjonati jħor, iżda kien hemm diversi raġunijiet illi ma permettewx illi Alonso jieħu it-titlu, qed nirreferma għall-Ferrari meta ġie biċċin għal darba darbtejn ukoll. U ukoll wkoll seta' ħa l-kampjonat jiena pereżempju ġieli frasi dik il-famuża tellieqa ta' Abu Dhabi fl-2010 fejn għamel tellieqa sħiħa ma' djur Vitali Petrov u kien proprju Petrov illi ta' titlu lill-tim ta' Red Bull. U għonek u kolli għana xilli nil-kupra il-ritrat li kont ħadd ma' Alonso fl-2018, memorja li żgur tibqa ħajja fil-każ tiegħi u xogħol ukoll prop ħafna biha li kienet tilqa' li kont ħadd pożitiv qed ma' kulħadd, inklusiv Lewis Hamilton, imma dik kienet storja oħra. Insomma, nerġgħu nagħtu aħħar sarej klassifiċi tas-sewwa għaw tal-kostrutturi. Issa bil-għajnuna tal-grafiċi tagħna fejn ovvjament qed nitkellem tella l-logo biex inkun nista' nillustra l-punti tagħna jussem ukoll Verstappen 362, Norris 315, Leclerc 291, Piastri 251, Sainz 240, Sainz li b'din ir-rebħa nisaq rib ta' Oscar għal dak li hu r-raba' post, u mbagħad dak is-tnejn tal-Mercedes u Perez u mbagħad hemm isfel għandek il-kumplement tas-sewwieqa Alonso 62, hu l-kemm rekordu 30, Stroll 24, Tsunoda 22 u nibqgħu sejrin is-sitwazzjoni staġnata anzi stabbli ħanejdu fejn tidħol il-klassifika tas-sewwieqa li kienet fl-ewwel bajt tal-programm nemmen li għandha tinqata' sal-Gran Prix tal-Qatar jiena. Min-naħa l-oħra, jekk nagħtu aħħar sarej klassifika tal-kostrutturi, il-distanza bejn McLaren u Ferrari sewwa tal 29, distanza allarmanti ħafna fil-każ tiegħi. Omba ta' għandek il-Red Bull 512 ma' Mugħin Verstappen jidher diġa ċedew l-armi għal dak il-kampjonat. Mercedes Aston Martin id-distak bejn nassu l-vika jtfela għal 10 punti u mbagħad il-Williams u l-Alpine it-tminja u d-disa 3 punti jisseparawhom u meta fuq qed tagħmel il-klassifika ġew nifrasi t-tifkirin ta' nofs is-snin design meta il-Williams u Team Stone ma nsejħulu hekk
kienu l-Benettin, l-Albin tal-lu, kienu għet jidżillu għal-kampjonati, permezz ta' dejjem nħillu Michael Schumacher, u l-lum għedet jidżillu għal-naqra u għal-testa tejtet post tal-kampjonat tal-kostrutturi. Issa, il-ġimgħa d-dieħla għandna l-Grand Prix tal-Brażil, ma naffordjawx initilfu iktar punti. Se jkollna sprint u se jkollna telaq normali. Ma naffordjawx initilfu iktar punti. U nisperu dan messaġġ mhux biss jasal ċarna minn Malta lejn il-tim ta' McLaren, imma nispera lill-kafijiet ukoll qed ittamruha lit-tim ħalli jekk hemm xi affarijiet li jiġu trattati, jiġu trattati. Ma nistawx nitilbu iżjed punti. Qegħdin fost il-bord mill-ewwel u ħolma ma nitilfux il-għadet u l-ġvejna fl-aħħar. Għax it will be very, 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 very ugly. Jekk il-Ferrari intant imijiet jieħdu il-Constructors minn fuq darna. Issa vera li fil-paddock sa iż-żewġ timijiet jixtatinjaw bejnietom jiffoku u jgħamilx xi fil-ritratti rajna Zak Brown jidħol fil-ritratt tal-Ferrari u mbagħad rajna Sainz jidħol fil-ritratt tal-McLaren xi ħaġa illi isqar illi nisbet li bistima. Imma meta tqis illi anki ir-rivalità antika li hemm bejn iż-żewġ timijiet jien ma nitkellem għalija, I will be very, very unhappy jekk nitlef il-kampjonat u jekk nitilfu għad-danni tal-akbar rivali tagħna illi huma il-Ferrari. Probabbilment laqegħdin fil-Brażil naħseb illi nafu naħseb xi ħadd illi se jkollu bżonn jidħol għalina minn hemm fuq. Se nkunu qegħdin suqu fit-trakka ta' beltu biex forsi jgħinha nerġaw intawlu il-vantaċ, ovvjament, staremo vedere il-għalix ta' puntelli interessanti s-sima, jista' jkun kon naxxita wkoll, jiġifieri, staremo a vedere kif jgħidu it-Taljani. Nerġa' tenni ma nistgħux infallu iktar punti. Kolli nispera li il-McLaren huma l-okkażjoni u nirku din it-tellieqa kif suppost u idealment intellaw it-tieni karozza fil-punti. Mela, jiena lissa ħadilkom iż-żejjed ħin, grazzi tmur il-isponsors tagħna il-Katalan u Velocity Esports Racing, nħedġhom ukoll biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri u fil-każ ta' Velocity issirbu wkoll l-avveniment li kollhom ħalli hekk komplu tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber fejn jiġu kontenut u materjal. Kontenut illi bħal dan il-video nisaw diġa disponibbli u YouTube channel tagħna għandha qasam tinsewx. Tazzu dik is-subscribe ħalli ma tnilku xejn mill-kontenut illi aħna noħorġu ta' kull ġimgħa għalikom. Il-video li jmiss ser ikun nhar il-Ħadd wara t-tellieqa tal-Brażil. Kont wara t-tellieqa tal-Brażil ħanidħlu live ħanrid nidħlu din it-tellieqa u nisperaw illi nidħlu għal dan il-video ħadna mċarrat u nispiċċa x'kemm xi video żgur għaliex mhux qed ngħid il-paċenzja qed tintilef imma l-inkwiet qiegħed jikber dik hija żgur. Ħu noħsieb il-lejl it-tajjeb forza McLaren u niltaqgħu nhar il-Ħadd għall-video tal-analiżi tal-Grand Prix tal-Brażil. Dan il-programm ġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqa tal-Katalan u Velocity Esports Racing.